Hekk kif id-dinja qed tirkupra mill-effetti tal-pandemija u terġa' lura lejn in-normalità bla restrizzjonijiet soċjali, il-Belt Valletta mistennija tkun iċ-ċentru ta' attività vasta fix-xhur tas-sajf. Fil-fatt dan is-sajf huwa mistennija lura l-ħajja fit-toroq storiċi tal-Belt Kapitali Maltija. Iċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef qal li wara sentejn ta' sfidi, il-Belt Valletta se tara l-attività kulturali li tixraqilha. Nifs kbir lura, letteralment nifs kbir lura u nifs sabiħ ħafna. M'hemmx iżbaħ milli toħlom, tħejji, torganizza u tara li n-nies jerġgħu jiltaqgħu mill-ġdid, tbissima fuqhom kulħadd, in-nies jitgħalqu n-nies ħdej xulxin mhux in-nies imbedin minn xulxin dan huwa l-ikbar sodisfazzjon bħala Aġenzija Kulturali li naraw. Mikallef qal li n-numru ta' attivitajiet tas-sajf mhux tal-li se jkun aqwa minn ta' dawn l-aħħar sentejn, iżda se jkunu qed jikkompetu man-numru ta' attivitajiet li kienu jsiru qabel il-pandemija. Dan is-sentiment ma jeżistix biss fil-Belt Kapitali, hekk kif il-Gżejjer Maltin b'mod ġenerali diġà qed jesperjenzaw żieda fl-attivitajiet. Mikallef qal li bl-istess mod il-Belt Valletta se tara wieħed mill-aqwa sjuf tagħha. Net l-attivitajiet kulturali nemmen li l-entitajiet kollegi tagħna kollha preparaw bil-kbir, ħejjew bil-kbir, anke minħabba l-fatt li fl-aħħar sentejn kienu ta' sagrifiċċju kbir. U naħseb se jkun wieħed mill-ikbar sjuf.